Ħafna negozji diġà ħarġu l-pagi għax-xahar ta' April iżda l-flus li kienu wedin mill-Gvern għadhom ma waslux. Dan ifisser li għat-tieni xahar konsekuttiv qed iġorru weħedhom il-pis tad-daqqa ekonomika li ġabet magħha l-pandemija. Numru ta' negozji lanqas biss irċevew tweġiba mill-Malta Enterprise, oħrajn qalulhom li t-talba tagħhom għadha qed tiġi proċessata u xi ħud ġew sansitra maqtuwa minn kull tip ta' għajnuna għaliex qalulhom illi mhux eligibbli. Dokumenti li waslu għand dan l-istazzjon jikkonfermaw każijiet ta' ħaddiema li l-għajnuna li waslet fil-but tagħhom kienet żero. Ebda flus għal pagi u meta l-ħaddiema mill-quta qed iċemplu jew jibgħatu emails lil Malta Enterprise dawn qed iwieġbu biex wieħed jistenna sakemm l-applikazzjonijiet ikunu proċessati. F'kummenti lit-Times il-kap eżekuttiv taċ-Chamber tal-SMEs Abigail Mamo ikkonfermat li ħafna negozji għadhom lanqas biss irċevew ċenteżmu mill-Gvern. L-inkwiet tal-ħaddiema u n-negozji idur mal-fatt li s-suppost għajnuniet tal-Gvern qed idumu biex jaslu. Fl-istess artiklu, il-kap tad-Dipartiment tal-Economics fl-Università ta' Malta, Philip von Brockdorf, jinsisti li huwa inevitabbli illi nispiċċaw f'riċessjoni, inevitabbli wkoll illi b'din il-kriżi jiżdied il-qatt fejn kalkolu approssimattiv juri illi n-nies bla xogħol jafu jitilgħu għal 25,000. Jikkummenta wkoll id-Direttur Ġenerali tal-MEA Joe Farrugia fejn itenni l-appellu urġenti għal aktar għajnuniet min-naħa tal-Gvern.